Il-Gvern idda l-Istrateġija Nazzjonali tal-Kura Paljattiva l-10 snin li ġejjin. Dr. Anthony Gatt, konsulent fis-Saħħa Pubblika fih dan il-Ministeru tas-Saħħa, qal li din hija l-ewwel darba li saret strateġija għall-kura paljattiva li se tara dan il-qasam fejn se jmur fl-10 snin li ġejjin. Ma TVM News spjega li r-rakkomandazzjoni ewlenija tal-istrateġija hija li tiżdied il-kura fil-komunità. Ir-raġuni kif diġà forsi tennejna llum hija illi iktar ma jkollna nies illi għax għandna nafu li ħafna nies jixtiequ jqattaw l-aħħar ġranet jew ġimgħat tal-ħajja tagħhom id-dar mal-familjari f'ambjent illi huwa tagħhom. Dr. Gatt jitkellem dwar proġett li fissru bħala ħolqa importanti fl-istrateġija. L-Inpatient Unit ta' St. Michael Hospice Center ġewwa Santa Venera li diġà fetaħ bħala amministrazzjoni, daycare center u outpatients, etc. Aħna nixtiequ li dan iċ-ċentru issa jiftaħ għalli se jipprovdi 16 sodda oħra ta' kura paljattiva, ma d-darba mhux pazjenti biss bil-kanser, imma anki pazjenti b'mart kroniku. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela qal li f'Malta fis-sena jmutu ma' 3500 ruħ, 40% kawża ta' mart tal-qalb, 30% mill-kanċer u 5% bid-diabete u anka bid-dimensja. Komplajt li 60% ta' dawn il-persuni ikollhom bżonn kura paljattiva li hija speċjalizzazzjoni għaliha. L-għan tal-gvern huwa li kull persuna mingħajr ma nħallu l-ħadd lura tkun tista' tasal għal dil fażi ta' ħajjita, il-mewt hija naturali, hija parti mill-ħajja, imma mewt b'dinjità. L-istrateġija qed tipproponi aktar għarfien dwar din ix-xorta ta' kura li jkun revedut il-kurrikulu dwar il-kura paljattiva u servizz psikoloġiku ta' luttu għal dawk il-qraba u l-ħbieb li jitilfu l-eżist tagħhom. Tipproponi wkoll pjan ta' 10 snin li jiddetermina l-kwantità u l-att ta' ħaddiema fl-isptarijiet, fil-komunità u carers fil-qasam. Bħala priorità l-Gvern qed jara li jkun indirizzat in-nuqqas ta' ħaddiema kif ukoll pjan sabiex aktar professjonisti jażlu din ix-xorta ta' speċjalizzazzjoni.